Waqt il-laqa ministerjali tal-OSCE li tellat fl-MFCC f'Taqali bejn il-ħamis u l-ġimgħa f'pajjiżna intlaħaq bil bejn is-57 membru ta' din l-organizzazzjoni. Ħabbar dan iċ-chairperson attwali tal-OSCE u d-deputat Prim Ministru Malti Ian Burch fejn qal li dan il-qbil se jkompli jfassal il-futur tal-OSCE. Dan fil-waqt li huwa awgura lill-amministrazzjoni ġdida tal-organizzazzjoni kif ukoll is-segretarju ġenerali ġdid li miegħu indirizza konferenza tal-aħbarijiet. Intqal li Malta se tħalli din l-organizzazzjoni ċertezza fuq dawk li se jmexxuha fis-snin li ġejjin. It-tmexxija l-ġdida se tkun magħmula mit-Tork fejn jridu Xiniri Lioglu li se jkun is-Segretarju Ġenerali tal-OSCE u tliet diretturi responsabbli ta' din l-organizzazzjoni li huma l-Grega Marija Telaljan, l-Olandiż Christoph Kamp u n-Norveġiż Jan Bratu. Id-Deputat Prim Ministru qal kif dan il-qbil ma kienx faċli hekk kif irrikjeda xhur ta' diplomazija u diskussjonijiet, kif ukoll wara li Malta għal darb'oħra jixxieda ta' dialogu u paċi. Stqar kif din l-organizzazzjoni se tibqa' pjattaforma ta' multilateralizmu għal dawk kollha li jridu joħolqu dinja aktar ġusta. Żied jispjega kif ma kienx pajjiżna li fittex din ir-responsabilità iżda pajjiżna emmen fl-OSCE u rwol li toħloq id-dialogu minkejja li kien hemm biss ftit ġimgħat ta' preparazzjoni. It was not a responsibility we sought, but one we felt compelled to accept. The OSCE was at an impasse, faced with fundamental geopolitical divisions and institutional paralysis. At that moment, Malta rose to the occasion, firmly believing in the purpose of the OSCE and its vital role in promoting peace, security and dialogue. Id-Deputat Prim Ministru mhux biss semma numru ta' prinċipji importanti għal din l-organizzazzjoni, iżda wkoll tkellem dwar il-gwerra fl-Ukrajna u kif id-dialogu jista' iwassal għal paċi. U għannota rwol importanti ta' pajjiżi żgħar fejn qatt qabel ma kellek pajjiż li jippresjedi l-OSCE, kif ukoll li servi fuq il-Kunsill tas-Sigurtà. F'dawk li ddeskriva bħala sentejn storiċi għal Malta, fejn kellna l-opportunità unika li nuru lill-kumplament tal-komunità internazzjonali li titwieled f'pajjiż żgħir ma jfissirx li m'għandekx toffri għal paċi u l-istabbiltà. Qatt qabel ma kellek ċirkustanza fejn pajjiż ikun qiegħed jippresjedi l-OSCE u fl-istess kien iservi fuq il-Kunsill tas-Sigurtà. Jiġifieri dawn is-sentejn u propju din is-sena għal Malta kienu storiċi u naħseb li kienu opportunità unika għall-uffiċjali Maltin, għad-diplomats tagħna, għall-ambaxxaturi, għall-rappreżentanti permanenti, illi juru l-kumplament tal-komunità internazzjonali illi li inti titwielet f'pajjiż ta' 314 il-kilometru kwadru u li tkun popolazzjoni ta' ftit iktar minn 500,000 ma jfissirx li inti m'għandekx x'toffri għal paċi u l-istabilità mhux biss pajjiżek imma f'dan il-każ fid-dinja. Stqar tliet ġimgħat il-bogħod minn meta pajjiżna se jgħaddi ċ-ċer lill-Finlandja kif din kienet ta' unur għal pajjiżna li jemmen fl-irwol tal-OSCE li jwassal għal prosperità, il-paċi u s-sigurtà. Diversi persuni minn pajjiżi oħra fosthom mill-Finlandja irrimarkaw il-ħidma eċċellenti ta' pajjiżna fil-Presidenza u tad-Deputat Prim Ministru Malti Ian Burch.